Dal-Malti li dal-aħħar l-Indija u disgrazzjatament milda xtaq li qabel imur l-Indija jituħ il-vaċċin. U għallu li għax ma kienx il-cohort tiegħu. Le, ma ekku, aħna eżatti kif qed tgħid inti, ġifieri wieħed ma jistax jagħmel ir-regoli. Konfermata l-aħbar illi Ivan Barbara, il-Malti ta' 47 sena li miet bil-COVID-19 meta kien l-Indja biex jadotta tifla kien talab li jieħu l-vaċċin qabel ma telaq minn pajjiżna. Meta saret din it-talba, l-awtoritajiet qalulu li ma setax jieħu l-vaċċin għaliex ma kienx imiss lilu. Kif ikkonferma Chris Fern innifsu f'intervista li kellu il-ġimgħa ma' Father Joe Borch. Barbara kien tilef il-ġlieda tiegħu kontra l-COVID eżatt fil-ġurnata meta kellu jinġib lura Malta per ambulance. Dal-Malti li dal-aħħar l-Indija u disgrazzjatament milda xtaq li qabel imur l-Indija jituħ il-vaċċin. U għallu li għax ma kienx il-cohort tiegħu. Le, ma ekku, aħna eżatti kif qed tgħid inti, ġifieri wieħed ma jistax jagħmel ir-regoli. Ġifieri jekk inti tista' tgħid Ma se fost riskju stant. Iva, mela jiena nista' ngħid jiena ħammur l-Indja għada. Inti tista' tgħid mela jiena imissni nieħu tilqima xahar ieħor, mela il-Peru immur ix-xahar ta' wara. Inkella jekk ħannibdu kulħadd isib ir-raġuni tiegħu ma naslu. Dawn il-kummenti tal-Ministru ma tantx niżlu tajjeb man-nies, tant li persuni li tkellmu ma' Net News qalulna li Chris Fern qed jitkellem hekk fi żmien fejn ta' kull ġimgħa qed ikun hemm għajdut li qed ikun hemm persuni li jingħataw il-vaċċin meta ma jkunx imisshom jagħmlu dan. Persuni oħrajn qalulna li saħansitra irċevew telefonati minn ministeri differenti biex jingħataw il-vaċċin meta ma kienx imiss lilhom. Fl-aħħar ġimgħat il-Partit Nazzjonalista talab li ssir inkjesta dwar dan kollu fejn skont il-Ministru tas-Saħħa din l-inkjesta mitluba mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech issa ingħalqet.